F'inqas minn sena naqas drastikament il-ħin ta' stennija l-appuntamenti fid-Dipartiment tal-Medical Imaging fl-Isptar Mater Dei. Meta weta qabel il-ħin ta' stennija f'April ta' din is-sena ma' dak f'Ġunju tas-sena l-oħra, jidher li l-ikbar differenza seħħet fl-appuntamenti għall-ultrasounds. Fil-fatt, filwaqt li f'Ġunju tas-sena l-oħra il-ħin ta' stennija għal dan it-test kien ta' 15-il xahar, f'April ta' din is-sena dan niżel għal xahar wieħed biss. Fejn jitlu CT scans il-ħin ta' stennija sena ilu kien ta' 10 xhur. Sa xarejn ilu dan niżel għal 4 xhur. Għal-MRI, il-pazjent trid jistenna 16-il xahar. F'April ta' din is-sena, l-appuntamenti bdew isiru fi żmien 9 xhur. F'intervista ma' One News, il-kap ta' Dipartiment Kanit Saliba spjega li domanda għat-testijiet qed tiżdied b'medja ta' 15% kull sena. Grazzi għal management anka ta' Mater Dei u l-Ministeru għamilna target li nippruvaw il-waiting times innaqsuhom kemm jista' jkun għal average ta' 4 xhur. Naf li 4 xhur xorta jinstema twila għal ħafna nies, però ma ninsewx meta qed nibdew minn sentejn li niġu 4 xhur huwa tajjeb. Is-Sur Saliba saħaq li mhux aċċettabbli li min ikollu bżonn appuntament urġenti ma jinqedix u qal li dik hija problema li żied il-kumplessità tas-servizzi li joffri d-Dipartiment. Irridu nżommu frasna li hawnhekk il-volum tax-xogħol huwa għoli ħafna. Qed nitkellmu fuq 1000 CT scan fil-ġimgħa, 900 jew 1000 ultrasound fil-ġimgħa, 600 MRI fil-ġimgħa, u ndiri dawn huma numri fenomenali u mhux inlaħqu mad-domanda. U ndiri pereżempju fil-każ tal-MRI għandna waiting list naqra twila għaliex fil-waqt li nistgħu nisservisjaw 600 scan fil-ġimgħa, fil-verità jkollna domanda għal xi 900 scan fil-ġimgħa. B'dawn in-numri fl-isfond, id-Dipartiment tal-Medical Imaging ħadem u qed jaħdem bla qiegħda biex jindirizza l-bżonnijiet. Dan fost l-oħrajn bl-investiment fl-apparat billi fix-xhur li ġejjin se tiġi installata t-tielet magna tal-MRI. Biex tiżid l-effiċjenza fir-riżultat, eluf ta' scans qed jintbagħtu fil-privat u anki għawdex. Da fil-waqt li qed isir investiment bla preċedent fir-riżors umani. Sforzi li qed iħallu sodisfazzjon fost il-pazjenti, hekk kif stħarriġ li sar fost 300 persuna li ġew bżonn CT scan ix-xahar li għadda, wera li 90% minnhom kienu sodisfatti immens u l-10% l-oħra sodisfatti. Kenna complaints tipo li speċi ta' kien hemm tingiża biex ħal kulur li dik it-tip ta' complaint meta nisma' dik il-complaint ngħid mela vera kien tajjeb għax it-tingiża ma tistax tevita sfortunatament. U diri jekk dak biss kien hemm fuq ix nikkomplejni jew jidher li sejrin tajjeb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.